Fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena aktar minn 4 miljun passiġġier għaddew mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Dan tħabbar waqt konferenza l-aħbarijiet mill-kumpanija li tmexxi l-Mittjar Malti fejn tqal li kien hemm żieda ta' aktar minn 630,000 passiġġier meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra. Dan meta bejn Jannar u Ġunju tas-sena l-oħra l-ajruport irreġistra il-moviment ta' aktar minn 3 miljuni u 400,000 passiġġier. L-akbar suq f'dan il-perjodu kien dak Taljan li kien jgħod għal aktar minn 920,000, isegwi dak tar Renju Unit minn fejn ġew irreġistrati aktar minn 800,000 passiġġier u wara jiġu s-swieq tal-Ġermanja, Franza u l-Polonja. Fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena l-aktar ajruporti li fihom marru jew ġew minnhom passiġġieri kienu dawk ta' Gatwick, Fiumicino f'Ruma, Catania, Manchester u Munich, waqt li l-aktar linja tal-ajru konnessa mal-Ajruport Malti kienet ir-Ryanair u waraha issegwi l-linja nazzjonali tal-ajru il-KM Malta Airlines. Il-kap eżekuttiv tal-MIA Alan Borch sostna li dawn huma riżultati eċċellenti għall-ajruport u spjega li l-linji tal-ajru qed iġibu ajruplani akbar lejn pajjiżna minħabba d-domanda b'saħħitha li teżisti u li rdupjat fuq 10 snin ilu. Ħabbarna l-ewwel 6 xhur rajna aktar minn 4 miljun passiġġier. Jini li l-airport biżejjed biex niftakar li fl-2013 il-ħakna 4 passiġġier fis-sena sħiħa ġifieri tkabbir huwa wieħed sostanzjali. Kuntenti li qed naraw swieq bħal tal-Ingilterra li laħaq il-figuri ta' qabel il-Covid kien suq li kien diffiċli aħna nerġgħu nkabru. Kuntenti ħafna li qegħdin naraw it-tkabbir fl-ewwel 3 xhur tas-sena huwa ħafna iktar fast milli fit-tieni kwart tas-sena. Ġifieri overall kuntenti ħafna naħseb il-mira tagħna nilħqu 8 miljun passiġġier huwa mira li nistgħu nilħqu u jekk inbagħu nrid ngħadduhom ukoll. Sanittant minn barra dan ir-riżultat il-kumpanija wkoll ħabbret li fl-istess perjodu għamlet profit ta' 22 miljun euro waqt li għaddejja bl-investiment biex timmodernizza u tkabbar l-ajruport. Preżenti għal konferenza l-aħbarijiet kien hemm ukoll il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu l-MTA Carlo Mikallef li qal li dawn ir-riżultati tajbin u n-numri huma akbar mill-miri li kellhom fil-bidu ta' din is-sena. Ġie spjegat ukoll kif il-Mittjar Malti għaddej b'ħidma biex inaqqas it-tniġġis tiegħu bil-mira tkun li sal-2030 jonqos b'65% wara li s-sena l-oħra kienu tnaqsu b'31%. L-anaħħari u l-ajruport ma jipproduċi l-ebda tniġġis sal-2050.